L-allegat aggressur fil-qtil ta' Nicolette Girxi li nqatlet kisaħu bidet fil-lejl bejn il-Ħadd u Tnejn, l-Irlandiż Edward William Johnson, jirriżulta li kienet juża diversi profili folozz fuq il-midja soċjali biex jiffastidja lil-mara wara li ntemmet ir-relazzjoni ta' sentejn li kellhom. Matul il-jum bdew joħorġu dettalji dwar l-Irlandiż li spiċċa wkoll biex inqatel hu stess mill-pulizija bi 3 tieri wara li għal 3 sigħat sħaħ baqa' ma kollaborax magħhom waqt li fil-pussess tiegħu kellu dik li deret bħala arma tan-nar li beda jedidhom biha, arma li wara ir-riżultat li kienet finta. Fil-fatt, siti lokali żvelaw kif Johnson kellu diversi siti soċjali differenti b'ismijiet differenti fosthom Riccardo Raspini u Lisa Campo, bil-għan primarju jkun li jattakka lill-eks jaħba tiegħu. Fuq dawn il-profili differenti, l-allegat aggressur għamel akkużi korroħ fuq il-vittma fejn saħansitra prova jkeċċiha mill-impjieg tagħha mal-bank HSBC. Ir-ritratti użati fiż-żewġ profili kienu tal-istess vittma Maltija, waqt li dawn jingħad li tħassru fil-ġimgħa li għaddiet. Minn barra dawn il-profili folozz, Johnson kellu wkoll profil fuq Instagram bl-isem ta' Eduardo Samborra fejn jistqar li hu negozjatur mal-Borża ta' New York u li jgħallem in-negozji. Dan l-isem użaħ ukoll biex imexxi profil fuq YouTube fejn ta' spiss kien jippubblika filmati lil madwar 4,000 abbonant ta' dan il-profil. Fl-aktar filmat riċenti tiegħu ta' madwar 3 ġimgħat ilu u jfaħħar diversi individwi li suppost iddiskrivewh bħala bniedem onest fosthom Andrew Tate, Russell Brand u Donald Trump. Membri tal-familja li tkellmu ma' midja oħrajn qalu li Girxi irrapportat dawn il-post il-pulizija, preferenzja għal rapport li daħal ma' taqsima ta' kontra l-vjolenza domestika, fejn iżda il-Maltija ħasset li ma kellhomx jitkomplew il-proċeduri dwarhom. Huma sostnew ukoll li Johnson qatt ma kien vjolenti ma' Girxi, imma hi kienet tħossha skomda bl-atteġġjament tiegħu. Ir-relazzjoni tagħhom waqfet f'Diċembru li għadda waqt li bdiet tirrapportah f'April. Intqal ukoll li Girxi indunat li Johnson wasal Malta permezz tal-pjattaforma Tinder fejn intqal li kien jinsab ftit kilometri l-bogħod. Fir-ċerka li jagħmel One News, jirriżulta li fl-2012 Johnson kien ammetta fil-qorti li kien għamel teddida ta' bomba falsa u ġie kkundannat 28 xahar ħabs bil-qorti torna s-supervizjoni tiegħu għal sena wara il-ħelsien mill-ħabs. Sena wara, jiġifieri fl-2013, ismu reġa' tfaċċa f'każ ieħor fejn kien intbagħat sena ħabs wara l-ponta pistola finta lejn pulizija f'Liverpool. Minkejja dan, raba ta' Girxi ma setgħux jikkonfermaw jekk din kienx l-istess persuna.